Dal-perjodu titresqu nies il-qorti akkużati illi b'użu ta' dokumenti falsifikati ingħataw flus f'benefiċċji soċjali li ma kienux intitolati għalihom. Mela, biex nara li qed nifmek għax jien ma naf xejn fuq dal-każ, allura isek mhux qisek qed tkellim dwaru l-ewwel darba sewwa. Mela. Xi ħadd li mhuwiex intitolat għal benefiċċji soċjali jieħu ID card. Imur f'post li mhijiex tiegħu, li ma sejjaħx lilu. Le, no. Issa nispjegalek, no. Di m'għandix naqsam ma' tal-vot. Le, mhux ma tal-vot qed ngħidlek. No, dana. L-identità għax inti semmejt l-identità. Ħa nispjegalek. Mela. Biex jinxtraw il-voti wara l-2014 din hija l-ewwel darba li ħankun qed nitkellem dwarha fil-pubbliku. Forsi b'ċertu dettall. Wara l-2014, il-Labour Party ħoloq skema li kienet koordinata sal-iċken dettall. Li fija kienu involuti ħafna mill-ministri, inkluż l-uffiċċju tal-Prim Ministru, inkluż uffiċjali għolja tal-Partit Laburista. Ismijiet arkitetti ta' din il- Għandek diversi. Ta' din l-iskema. Għandek conspiracy. Kienet aqbuta wiesa Yes, ħafna. yes. Li kien jiġri. Kienet prassi kważi iktar milli. Mela, li kien jiġri ħanġib eżempji biex niftijem. Ma nsemmu l-ħadd, jiena smajt li John Mallija għandu zaqqu tuġaw u qiegħed igorr kontra l-gvern. Qiegħed jgħid illi fl-elezzjoni tal-Kunsilli Lokali, fl-elezzjoni tal-MPs, fl-elezzjoni ġenerali 2017-2022, mhux ser jivvota. U allura il-Labour Party għandu Central Nervous System very well organized u allura the complaints get channeled up quite quickly. U allura jien inwassal il-messaġġ li John Mallija għandu zaqqu tuġaw u dan hemm ċans ma jifutannix. Tiskatta sistema li hija a criminal conspiracy, hija konġura, fejn jiena ninata il-go ahead minn ministru jew minn customer care tal-uffiċċju tal-Prim Ministru u niġi fuq John, isma' John għalfejn rajt, tixtara l-ġit li qed jagħmel il-gvern. U tgħidlix kelli t-tifel ma daħlulix il-Freeport ara tat-tar li daħluh. Tiegħi issa jżeggu jieħdu l-faċ. U ejja John. Isma'ni ftit. Ara, ħanna millek proposta. Ħatara, ara. Trid nirranġalek biex tibda tieħu 400 fix-xahar on the side, on the quiet. Kif xiġifieri? Inti smani, trid, żgur kieku tajjeb kif, għax naqta kieku il-lawn tad-dar nibda nħallasom bih. Ara, ismani ftit ara, il-Labour ma jmissu ħadd. Il-Labour ma jistgħu jagħmlulu xejn. Ibbusulna il-bi tal-kliem verbatim li qed nuża oppożizzjoni mejta ma ħemlulna xejn. Taf dani, xi trid nagħmel? Ħanajlek xi trid tagħmel. Mur hemmhekk. Jafu bik, imexxuk, jagħtik envelope, tmur bih quddiem board tas-Sigurtà Soċjali, Santa Venera, 5 minuti kollox, tgħaddim il-bord, tibda tirċievi 440 fix-xahar. Issa. Inti tagħmel hekk, tmur f'post partikolari, jkunu jafu bik, għalhekk kienet sistema very well organized. Biex inti tkun intitolata l-ogħla għajnuna tad-diżabilità severa, din tal-400 u xi ħaġa fuq il-xahar, il-liġi
tas-Sigurtà Soċjali telenka mart partikolari li 3 konsulenti, 3 professuri, iridu jċertifikaw f'dal-każ il-John Mallija li jbati minn Alla ħares qatt minn Waħda minn daw il-mart. issa waħda mela fost il-mart li hemm imniżel f'din il-liġi hemm l-ispina bifida, għandek l-epilessija, però biktar minn 4 darbit fix-xahar fitz. Għandek dawn it-tip ta' il-lupus, għandek diversi. Mela li jekk blamment hemm 8 jew 9. Cut a long story short, inti tmur x'imkien fejn blajnuna ta' nies fil-gvern ikunu saru 3 ċertifikati folot ta' 3 professuri li jgħidu illi John Mallija kien pazjent tagħhom. Kif isiru 3 ċertifikati volots? Min qed jagħmelhom dawn ċertifikati volots? Jiġifieri. ċertifikat bil-letterhead tal-professur, jew bil-letterhead ta' Professur li vera jeżisti. Professur li vera jeżisti. Mhux hekk? Mela, dal-professur, li ovvjament ma jkunx jaf li ntużat il-firma tiegħu, Ġifieri frodi wkoll. jiċċertifika li John Mallija huwa pazjent tiegħu u isofri minn din il-kondizzjoni. Firma vera tiegħu, U l-firma vera tiegħu minn fejn tiġi? Il-firma vera tiegħu Jiffalsifika xi ħadd. Jiffalsifika xi ħadd. Is-suspettakom huwa li jiffalsifika xi ħadd. Jiffalsifika. Għandkom suspett li xi ħadd minn dawn il-professuri huwa parteċipi No, assolutament. Żgur li Ġew mitkellma kollha u konfermaw kollha illi qawwet nitkellmu xi 9 mitruħ, jiġifieri. U l-professuri kollha ġew mitkellma. 9 mitruħ. M'hemmx 9 mitruħ imresqa. Le, sissa tresqu xi 100-150. Sissa. Għandek globalment. U jiena tnajlek 900 sal-2000, mill-2020. Ġifieri sissa qed nitkellmu sa 2020. 900 bi fejn tiġġibhom inti. Kif ta' Għaliex? Fejn rajtu hemm xi direttorju? No. L-informazzjoni li għandi minn ġewwa il-Korp tal-Pulizija li qegħdin jinvestigaw u jinterrogaw dawn in-nies. Il-files miftuħin bħalissa tgħid li hemm 900. Viċin ħafna, viċin id-900, yes, u ovvjament kull ġimgħa jiġu skopruti każijiet ġodda. Issa, insa dal-moment, ma ħankomplilek anzi. Insomma, mela allura inti biċ-ċertifikat. Biex nissottolinja biex dan huwa il-hardcore laburist. Yes, hardcore. Li issa nini jivvutaw, Issa dajdulek daqs. Ok? Għax tresqu l-qorti għandhom il-kondotta maħmuġa u rridu ritornaw il-flus misruqa. Right li so. Pero problema kbira. Pero mux kolla. Issa, pero ħaniġi għax hemm sfumatura. Hemm sfumatura. Inti taqbad l-envelope, tmur id-dipartiment, it-tlet minnis li jarawk fid-dipartiment Santa Venera ikunu on the take u koll. Inti John Mallija, dal-ID card tijak, iva. Dal-mobile tijak, iva. Dal-indirizz tijak, iva. Bati bil-lupus u int, iva. Għaddejt. Sa tiġivi minn għanna. U d-dum 5 minuti. Toħroġ. U 4 xhur wara. Daw it-tlieta minn nies. Mill-im departiment. Mis-social services. Mis-social services. Servizzi even better waqt il-Covid. Waqt il-Covid iċemplulek. Ma tmurx għal-bord. Daw in-nies li fl-isem l-istat approvaw dawn il-dikjarazzjoniet li huma kienu jaffu li huma fodots. L-għolet inti ċert fuqa? Iva. Ħajġu mresqa? Edin irġu mresqa. Ħannasal għalija. Ħannasal. Issa. U allura 4 xhur wara tibda tirċievi ċekk. Hemm ċirkostanzi fejn nies mitħla tal-Partit Laburista jew nies mitħla viċin ministri tal-gvern fosthom pereżempju fħal Tarxien min kien viċin Konrad Mizzi, pereżempju, il-middleman jgħid il-John Mallija l-ewwel sena benefiċċji trid ittihom li. L-ewwel 6 xhur benefiċċji trid ittihom li. Mhux koll każ. Jieħu senserija. Iva, mhux kollha x'inkun mhux kollha kienu jagħmluha, imma hemm ċertu runners illi kienu jieħdu. Runners qed jiġu mresqa wkoll ġifieri. Sissa jitresqu il-lower tier. Issa.
U allura Hemm x'ġara? files miftuħin mill taf inti Iva. fuq ir-runners, Iva, nikkonferma. fuq il-ministri? Dik ma nafx, nittama li Iva, għax hemm ministri li huma kienu stess li rakkomandaw in-nies jitlu f'dis sistema. Mela, tlaqna?